Fl-ewwel sezzjoni tal-Kummissjoni mħalta bejn Malta u l-Arabja Sawdija, id-diskussjoni kienet ibbażata fuq ix-xewqa li jkun żgurat futur aħjar għaċ-ċittadini taż-żewg pajjiżi. Mexxejja miż-żewġ delegazzjonijiet tkellmu dwar kooperazzjoni bilaterali u li dan isir biqsim ta' esperjenzi u kooperazzjoni bejn it-tnejn fosthom fil-qasam tal-kummerċ, investiment, ekonomija u teknoloġija. Is-Segretarju Parlamentari għal kompetittività u tkabbir ekonomiku Zammit Lewis spjega li Malta tista' toffri l-esperjenzi tagħha f'diversi oqsma fosthom fis-settur tal-edukazzjoni. Huwa stieden studenti mill-Arabja Sawdita sabiex jiġu Malta jistudjaw il-lingwa Ingliża. Min-naħa l-oħra rrikonoxxa l-importanza li tagħti l-Arabja Sawdija f'diversi oqsma bħas-saħħa, l-edukazzjoni u tkabbir ekonomiku li Malta tista' titgħallem u tibbenefika minnhom. Semma wkoll is-settur tat-teknoloġija tal-informatika fejn qal li l-għan ta' pajjiżna huwa li jinvesti fuq l-informazzjoni u l-mezzi teknoloġiċi. Filwaqt li qal li jara potenzjal kbir minn din ir-relazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi, spjega kif it-twaqqif tal-Kummissjoni tfisser bażi aktar soda. Intant id-delegazzjoni mill-Arabja Sawdija kienet immexxija mill-Ministru Yusuf Tarat al-Sadun u spjega li dan il-pajjiż qed jagħti importanza kbira lir-riċerka u l-innovazzjoni fl-inġinerija u t-teknoloġiji ġodda. Hawnekk huwa ħal okkażjoni biex jistieden lil pajjiżna għal kollaborazzjoni fir-riċerka medika u xjentifika biex bekk jibbenefikaw iż-żewġ pajjiżi. Temm jgħid li din il-kollaborazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi għandha tkun waħda kontinwa u għalhekk sieden lid-delegazzjoni Maltija biex tmur l-Arabja Sawdija fi żmien illi ġej.